Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern sa jippreżenta pjan ta' enerġija rinnovabbli għal min m'għandux aċċess ta' spazju fuq il-bejt. Qal li dan hu pjan mibni fuq il-ġenerazzjoni tal-enerġija rinnovabbli mix-xemx u r-riħ u li jrid jara lil pajjiżna jutilizza iżjed il-potenzjal li għandu mill-baħar. Se jaħlu wkoll bħala pjan li jrid jibdel lil pajjiżna għal wieħed fejn minnu u minn biswitu taqsam l-enerġija mill-Afrika ta' fuq lejn l-Ewropa. Fl-istess waqt hawnhekk innota li mill-2013 sal-2024 pajjiżna tella rata ta' enerġija ġenerata minn sorsi rinnovabbli minn 3% għal 17%. Dr. Abela ħabbar ukoll li l-Kabinett għadu kif approva żewġ abbozzi ta' liġijiet li jsaħħu l-ħarsien u d-dinjità tal-adulti vulnerabbli. Spjega li dawn il-liġijiet iħarsu lejn il-persuni b'diżabilità bħala ċittadini attivi li jagħtu kontribut u valur kbir x'joffru lis-soċjetà tagħna u b'indipendenza personali. Dr. Abela qal li Malta sa tkun fost l-ewwel pajjiżi li sa tkun qed tilleġisla dwar modelli bħal dawn. Fid-diskors tiegħu, Dr. Abela ċenna wkoll għal ħelsien mill-preġudizzji u żvela l-Gvern lesta x-xogħol biex iwaqqaf l-ewwel Kummissjoni Nazzjonali għad-Drittijiet tal-Bniedem, kummissjoni awtonoma li qal twieġeb biss lill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament, u taħdem skont il-prinċipji ta' Pariġi tan-Nazzjonijiet Magħquda. Dan għal Dr. Abela biex il-Gvern ikompli jkun ta' tarka għal-libertajiet fundamentali tal-individwu u biex pajjiżna jersaq aktar lejn soċjetà li twarrab kull forma ta' diskriminazzjoni. Il-Prim Ministru Abela tkellem ukoll dwar ir-rilevanza tal-ħelsien fl-isfidi ġeopolitiċi tal-lum. Qal li qatt daqs illum ma' pajjiżna kellu bżonn daqstant il-ħelsien. Is-saħħa ta' pajjiżna qal ġejja mill-kuraġġ li jibqa' ħieles, newtrali u fil-paċi ma' kulħadd. Saħaq dwar l-importanza tan-newtralità fid-dinja tal-lum u fil-Kostituzzjoni tagħna. Semma li pajjiżi li għad għandhom bażi militari barranija f'tebqatajn tilfu l-iżjed element kruċjali għal prosperità tal-popli tagħhom u tal-investiment tan-negozji, is-sigurtà. Dr. Abela qal li llum pajjiżna qed igawdi l-ħelsien ekonomiku. Pajjiżna qal qed joħloq 4 darbit aktar impjiegi minn qatt qabel u li 8 minn kull 10 impjiegi ġodda tal-Maltin u l-Awċin huma f'karigi tekniċi, professjonali u maniġerjali. Waqt li barra minn Malta l-qatt tiela, Dr. Abela stqal li f'pajjiżna qed jiżdiedu 40 impjieg kuljum. Semma l-miżuri li wettaq Gvern Laburista biex ikattar il-ġid f'pajjiżna, fosthom żewġ tax cuts rekord konsekuttivi u l-Viżjoni Malta 2050 li sejħilha bħala proġett li jsostni l-ħelsien ekonomiku u li jaħseb biex il-poplu ikun f'saħħtu, kuntent u jgħix f'pajjiż isbaħ u aqwa. Wara d-diskors tiegħu, Dr. Abela xell l-ordna fuq l-għolja tal-ħelsien b'tifkira ta' din il-kisba storika.